Well done, proset ħafna. Proset ħafna ħafna. Grazzi. Il-Prim Ministru mexxej Laburista Dr. Robert Abela biżjara fil-Kumpless 1. Dr. Abela ltaqa' mal-ħaddiema kollha ta' One illi bħalissa jaħdmu qatih sabiex iwasslu l-aqwa xandiriet kemm fuq ir-radju, it-televiżjoni u anke online biex jitwassal il-messaġġ tal-Partit Laburista. Il-Prim Ministru anke żar il-Kamra tal-Aħbarijiet. Waqt li kienet jindirizza lil ħaddiema tal-istazzjon, il-Prim Ministru mexxej Laburista tenna kif dan iż-żmien ser ikun qed iwassal għal żmien isbaħ għal pajjiżna wara s-sentej ta' sfida ta' pandemija li għaddejna minnu flimkien mal-kumplament tad-dinja. Dr. Abela nfasizza fuq il-punt li l-Partit Laburista għandu pjan ambizzjuż ħafna illi jkompli fuq it-tajjeb li diġà wetta il-Partit Laburista fil-Gvern. Huwa saħaq li huwa għalhekk li permezz tal-ħidma kollettiva l-elettorat Malti Wawċi ikun informat bil-pjan li qed jippreżenta il-Partit Laburista. Pjan li l-Prim Ministru saħaq li huwa determinat li jwettaq favur il-familji u n-negozji f'pajjiżna. Il-Chairman Eżekuttiv ta' One, Jason Mikallef, ukoll qal li m'għandux dubju li kull ħaddiem ta' dan l-istazzjon ser ikun qed jagħti l-massimu tiegħu u sforz waqt il-kampanja elettorali. U għatenna ringrazzjament tiegħu li minkejja l-iskeda biżla tal-Prim Ministru u wasab il-ħin biex iżur l-istazzjon u jirringrazzja lil kull ħaddiem. Mill-ewwel mument li Dr. Abela ħabbar id-data tal-elezzjoni, mill-ewwel skattaw programmi speċjali u anke One News ser jibqa' bħalma dejjem għamel jaġġorna bl-aħħar aħbarijiet kemm dawk relatati mal-kampanja elettorali u anke ġrajiet oħra.